Minkejja l-kritika ħarxa u li aktar minn 1000 persuna protestaw kontra l-erda ambjentali li se jġib miegħu il-proġett Central, il-Ministru Ian Borg ikkonferma li se jibqa' għaddej bil-pjani tiegħu. F'dik it-triq illi jiena ninżel u nitla' minnha 3-4 darbit kuljum għal 33 sena li kelli, rajt siġar imutu, siġar jitqaċtu. Ian Borg qal li dan se jagħmlu wkoll għaliex il-Kunsilliera Laburisti f'Ħattart qablu mal-proġett avolja l-Kunsill ivvota kontra meta saret il-laqgħa mal-awtorità tal-ippjanar. It-tlet kunsilliera f'isem il-Partit Laburista fil-lokalità ta' Ħattart ġew fil-laqgħa jew aħjar marru fil-laqgħa tal-awtorità tal-ippjanar jagħtu s-sapport tagħhom lill-Infrastructure Malta għal dan il-proġett. Il-Ministru Ian Borg stqarr dan wara sensiela ta' mistoqsijiet li sarulu meta ġabbar lill-midja kollha flimkien iżda ta' kummenti separati lill-istazzjon tal-Partit Laburista u lill-istazzjon nazzjonali u prova jiġġustifika tqaċċit ta' dawn is-siġar billi qal li kemm ilu ħaj raw ħut minnhom imutu b'mod naturali. F'dik it-triq illi jiena ninżel u nitla' minnha 3-4 darbit kuljum għal 33 sena li kelli, rajt siġar imutu, siġar jitqaċtu. Il-Ministru prova jiskredita wkoll il dawk li marru jipprotestaw billi qal li hemm eluf ta' nies oħra li huma favur dan il-proġett. Hemm 20 ta' eluf illi huma favur il-proġett, għandek awtorità illi skrutinizzat u ħarġet il-permess għal dak il-proġett. U kien affaċċjat ukoll mill-ġurnalisti bil-fatt li f'pajjiżna qed jiżdiedu 20 ta' karozzi kuljum u li minn hawn ftit snin oħra se terġa' tinħoloq l-istess problema. Mistoqsi x'alternattiva qed jaħseb fiha l-Gvern Ian Borg wieġeb dan il-mod. Tihom alternattiva ma jużawx ukoll. Spjegaj għamilt kwarta nispjegalek fuq l-alternattiva. Dan wara li kien semma sensiela ta' inizjattivi li diġà huma fis-seħħ imma li xorta waħda ma waslux biex jonqsu l-vetturi mit-toroq. Fost l-oħrajn din hija tweġiba tal-Ministru meta l-ġurnalisti semmew l-alternattiva tal-metro. Qed jagħtu soluzzjoni għal 20-25 sena oħra. Ma tistax tistenna 25 sena oħra sabiex ikollok soluzzjoni. Sadattant fi żviluppi oħra anke l-Ambaxxatur Malti għall-Kultura Joseph Calleja daħal bis-saħħa f'din il-kontroversja. Fuq il-medja soċjali Joseph Calleja appella lill-awtoritajiet biex verament jisimgħu il-karba tan-nies kontra dan il-proġett.